Il-mart tal-valvi tal-qalb hija waħda mill-kawżi ewlenin tal-mewt f'Malta. Il-mart tal-valvi tal-qalb jolqot 2% tan-nies fid-dinja. Dan l-ammont jiżdied għal 10% wara l-età ta' 65 sena. Ma' TVM News, il-konsulent tal-kardjoloġija, Elton Plaha, qal li l-mart tal-valvi tal-qalb jista' jkun serju ħafna jekk ma jiġix ittrattat, iżda interventi kirurġiċi jew mediċini f'waqthom jistgħu jsalvaw il-ħajja. Wieħed mill-kundizzjoni komuni tal-mart tal-valv tal-qalb hija aortic stenosis, jiġifieri l-aortic valve wieħed mill-valvi tal-qalb qed iddieq biż-żmien. Allura, il-pazjenti jkollhom sintomi ta' toħ ta' nifs u aħna nista' nagħmlu xi interventi, hemm żewġ tipi tal-interventi li nista' nagħmlu. Wieħed operazzjoni tal-qalb u l-ieħor intervent li nista' ngħaddu minn koxxa mill-arterja prinċipali tal-koxxa u npoġġu valv ġdid ġo valv l-antik tal-pazjent. F'attività fuq il-mart tal-valvi tal-qalb fi Pjazza San Giorgio il-Belt, Dr. Plaha qal li ħafna pazjenti b'valv artifiċjali jistgħu jgħixu ħajja normali b'kura regolari u monitoraġġ mediku. Diet, exercise is very important, right? Keep your blood pressure under control, keep your diabetes under control, drink a lot of water and exercise. Din l-attività resqet lil professjonisti fil-qasam tas-saħħa fosthom kardjologi, infermiera u fiżjoterapisti lejn il-pubbliku u permezz ta' edukazzjoni u għarfien il-pubbliku mħeġġeġ biex jieħu ħsieb is-saħħa tal-qalb u jażel stil ta' ħajja aktar sana.